Pika interna u opportuniżmu politiku waslu biex il-kunsillieri tal-Partit Nazzjonalista fil-Mosta jieħdu attitudni li tfixkel wieħed mill-iktar proġetti bżonjużi għal din il-lokalità, dak ta' parkeġġ fiċ-ċentru tal-lokal. Kien is-sena li għaddiet li Projects Malta ħarġet sejħa għal proposti biex isir proġett li mhux biss se jfisser iktar spazji ta' parkeġġ iżda wkoll spazji iktar miftuħa bis-swit ir-rotunda. Għal din is-sejħa daħlu żewġ proposti għand Projects Malta li kienu diskussi wkoll f'laqgħa mal-Kunsill Lokali. Saħansitra kien l-istess Kunsill Lokali li fi żmien li Sindku tal-Mosta kien hemm Edwin Vassallo talab li l-Gvern jintervjeni biex tittaffa l-isfida tal-parkeġġ. Iżda l-bidla fit-tmexxija tal-Kunsill Lokali tal-Mosta waslet biex ittieħdet pożizzjoni kontrarja bis-Sindku Ivan Bartolo jieħu l-maġġoranza nazzjonalista f'pożizzjoni oħra. Dan biex Bartolo jirkeb fuq it-ħassib ġenwin ta' xi mostin li qalu li jinkwetom li l-proġett ta' parkeġġ taħt l-art se jsir mhux bogħod mill-Knisja. Għax bħal Edwin Vassallo, Bartolo hu kandidat għall-elezzjoni ġenerali. F'konferenza tal-aħbarijiet, Alex Muscat, Minority Leader tal-Kunsilliera Laburisti fil-Mosta, fisser kif fil-bidu il-Kunsill kellu pożizzjoni komuni. Il-Kunsill kienet jappoġġa dan il-proġett nikol b'mod unanimu, kemm l-ex Sindku tal-Mosta inkluż il-Viċi Sindku ta' dak iż-żmien li kien Ivan Bartolo li huwa Sindku. Hemmhekk konna pożizzjoni unanima li qed naqblu ma' dan il-proġett kif propost minn Projects Malta. Muscat fakkar kif il-Kurja wkoll aċċettat li tkun fuq Kumitat Tekniku ta' Projects Malta dwar is-suġġett. Għax kif kien spjegat iktar minn darba mhux se jsir ebda proġett li jista' jagħmel ħsara lil monument li tant huwa l-qalb il-Mostin. Nifmu concerns ġenwini li jista' jkun hemm tar-residenti tagħna tal-Mostin li b'xi mod jibżgħu li proġett bis-swit il-Knisja jista' jipperikola ħanejdu hekk ir-rotonda. Dik nifhmuha hija concern reali, però dejjem għamilniha ċara b'mod unanimu anke bħala kunsill u b'mod partikolari anke bħala kunsilliera tal-Partit Laburista li lesti nibqgħu nappoġġjaw il-proġett diment li nserħu rasna li proġett li qed jiġi kkunsidrat ma jkunx ta' periklu għall-Knisja infatti hawnhekk fil-Pjazza tal-Mosta. Il-pożizzjoni mibdula tal-Kunsill Nazzjonalista hija wkoll riżultat tal-opportuniżmu tal-kap tal-Oppożizzjoni li għaxraf ftit tħassib ġenwin ingħaqad ma' Bartolo biex jirkeb fuq l-istess tħassib. Iżda l-Kunsillieri Laburisti fil-Mosta sostnew kemm dan u proġett importanti. Dan il-proġett ma kienx qed joffri biss soluzzjoni għal-parking, għal-problema tal-parking li għandna fil-qalba tal-Mosta u tista' tgħid mifruxa mal-Mosta kollha, imma kien ferm ikbar minn hekk. Dak kien proġett fejn il-parti fejn qegħdin aħna jkollok spazju miftuħ ġdid biex jitgawda mill-familji Mostin. Il-bandi li għandna wara l-Knisja anke kienet jiġi propost illi jikber u jkollok traffic management kif suppost fil-qalba kollha tal-Mosta. Traffic management tajjeb, allura jwassallek għall inqas traffiku, inqas konġestjoni ta' traffiku fil-qalba tal-Mosta illi twassal biex ikollok anke inqas pollution fil-qalba tal-Mosta. Ma sfortunatament minħabba pika politika interna tal-Partit Nazzjonalista ħajkun qed ibagħti l-poplu Mosti minn din id-deċiżjoni.